Nispera tinsabu tajbin, is-soltu bħal nhar lejliet id-dilluri nagħmlu mument ta' tagħb flimkien fil-Knisja. Konna mument sabiħ, anke ta' qrar. Din is-sena se jkollna nagħmluh mid-dar. Qegħdin nissuġġerixxu ħafna li nsibu mument ta' tagħb flimkien jew bħala familja jew jekk inti tgħix waħdek tinġabar ftit. Nissuġġerixxu li tarma xemma biex iddaħħlek ukoll fl-ispirtu. Se nagħmluha għada il-ħamis flaxija, fis-7 ta' flaxija. Jekk trid tista' tidħol magħna live fuq Facebook biex issegwi talb li qegħdin nagħmlu anke bħala komunità. Tlabna ħafna biex tagħtuna talbiet tagħkom ħalli nkunu nistgħu nitolbu waqt il-quddies. Għada wkoll se nkunu qegħdin nitolbu skont intenzjonijiet tagħkom. Komplu bagħtulna minn dan it-talb ħalli flimkien nitolbu bħala komunità. Jista' jkun il-lejl mhix faċli li nitolbu flimkien bħala familja. Forsi din tkun tajnuna wkoll ħalli fejn hu diffiċli nistgħu ngħinu xulxin biex nitolbu. U anke din il-ġurnata tad-duluri nistgħu niċċelebrawha b'dan il-mod. Nitolbu ħafna l-Madonna biex tinterċedi għalina u għall-familji kollha ta' Wither Line. Saħħiet.